Delegazzjoni mill-Partit Laburista immexxija mill-President Elix Ċeperras intlaqet mill-kompożituri Elton Zarb u Kevin Abela waqt żjara fl-esperjenza immersiva li twaffqet fid-daħla tal-kapitali li bl-aħħar teknoloġija tispjega kif jista' jkun pajjiżna fis-snin li ġejjin. Zarb u Abela li ħorqu arranġamenti oriġinali għal din l-esperjenza immersiva tal-Viżjoni Malta 2050 spjegaw kif il-kompożizzjoni kienet maħsuba biex tajn il-viżaturi jitlu aktar fil-fond tal-messaġġ tal-miri tal-Gvern u jifhmu aħjar id-direzzjoni proposta għal pajjiż għas-snin li ġejjin. L-inizjattiva tifforma parti minn sensiela ta' attivitajiet marbuta ma' tneddija tal-Viżjoni Malta 2050 li saret il-ġimgħa li għaddiet. L-esperjenza immersiva ġiet żviluppata mill-kumpanija lokali Stargate u tiffoka fuq l-erba' pilastri ewlenin tal-viżjoni: l-ekonomija b'saħħitha u sostenibbli, żvilupp soċjali, reżiljenza nazzjonali u edukazzjoni moderna u użu aktar għaqli tal-art u l-baħar, l-anawlini u li taqqat il-ħidma u riżultati miksuba s'issa ma' pjani konkreti għal futur qrib u fit-tul. Bażikament ridna nagħtu esperjenza lil pubbliku li jiġi jara illi letteralment jidħlu biex jaraw, jkunu parti integrali biex jaraw il-viżjoni ta' minn hawn 24 sena oħra. Il-President tal-Partit Laburista iddeskriva l-esperjenza bħala waħda unika li tqajjem sens ta' kburija u kuraġġ lejn il-passi li jmiss għal Malta ta' kwalità. Il-mistoqsija importanti li qed nagħmlu lil nfusna ta' x'Malta rridu ngħixu fiha llum u għal-għada u Malta għal uliedna. U l-importanti huwa li din kollha nbniet fuq l-ilħna ta' kulħadd, fuq il-vuċijiet ta' kulħadd. U fuq kollox imbagħad is-sens ta' kburija li aħna bħala Partit Laburista nibqgħu protagonisti ewlenin fl-istorja ta' dan il-pajjiż li f'kull mument ta' importanza ta' pajjiżna kien dejjem il-Partit Laburista li mexxa l qudiem id-destin ta' dan il-pajjiż.